F'Mejju beda jirpilja l-andament ekonomiku. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-uffiċċju tal-istatistika tal-Eurostat li uriet li matul Mejju l-importazzjoni f'pajjiżna uriet l-ogħla żieda minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan meta kienet kważi 37% ogħla mis-sena li għaddiet. B'kontrast f'Ċipru kien hemm tnaqqis ta' 49% u fil-Ġreċja 53%. Anke fil-mutur ekonomiku tal-Unjoni Ewropea, il-Ġermanja, kien hemm waqa' kbira ta' kważi 20%. Iż-żieda fl-importazzjoni tirrifletti żewġ żviluppi. Min-naħa waħda għandek żieda fil-konsum lokali wara xhur li fihom id-domanda domestika kienet ferm kajmana u t-tieni d-domanda esterna l-prodotti Maltin u għawċin bdiet tirkupra. Skont il-Eurostat matul l-ewwel 5 xhur tas-sena l-esportazzjoni Maltija għal pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea baqgħet tista' tgħid stabbli bit-tnaqqis ta' 1%. Dan meta fil-Ġermanja kien hemm tnaqqis ta' 13% u l-medja Ewropea kienet fl-istess livelli. Din l-aħħar statistika tkompli tikkonferma li pajjiżna ħa l-inqas daqqa ekonomika kkawża tal-pandemija. Fil-fatt anke l-bilanċ fuq il-kummerċ internazzjonali f'pajjiżna tieb b'40% f'dawn il-5 xhur, filwaqt li fil-Ġermanja kien hemm deterjorament ta' 33%. Permezz tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela x-xahar li għadda, il-Gvern qed jgħin bil-kbir lill-esportaturi. Apparti għajnuna fuq pagi, kirjiet u kontijiet tad-dawl, se tingħata għajnuna lil dawk li qed jagħmlu kampanji diġitali favur il-prodott tagħhom.